Kif baqa' 20 ġurnata l-elezzjonijiet Ewropej, l-istħarriġ tal-MaltaToday juri li żewġ partiti l-kbar irreġistraw żieda ta' votanti fuq l-aħħar stħarriġ bil-Partit Nazzjonalista jżid kważi 4% fuq ix-xahar li għadda li jfisser żieda ta' 2 punti perċentwali aktar mill-Partit Laburista. Dan hekk kif is-survey tal-MaltaToday qed jindika li qed jonqsu l-votanti indeċiżi u qed jiżdiedu aktar in-nies li jiddikjaraw kif se jivvutaw. Dan hekk kif il-votanti indeċiżi niżlu minn kważi 17% għal 12% tat-total ta' votanti. Dawk li mhux se jivvotaw naqsu minn kważi 14 għal kważi 10%. Skont l-istħarriġ tal-MaltaToday, il-Partit Nazzjonalista żied sostanzjalment l-appoġġ tiegħu fost iż-żgħażagħ Maltin u Għawxin biex issuwa l-aktar partiti li jgawdi popolarità fost iż-żgħażagħ. Anke hekk il-Partit Laburista għadu jgawdi appoġġ akbar fil-kategoriji l-oħra. Partit Nazzjonalista nkabbar ukoll appoġġ ta' dawk li għandhom edukazzjoni terzjarja u fost dak li joqogħdu fin-naħa ta' fuq ta' Malta. L-istħarriġ tal-MaltaToday jagħti indikazzjoni ċara li l-Partit Nazzjonalista f'dawn l-elezzjonijiet jibqa' l-underdog u r-riżultat finali se jibqa' jiddependi mill-għażliet ta' dawk in-nies li jażlu li joħorġu jivvutaw fil-25 ta' Mejju. Mill-istħarriġ joħroġ li 83.6% ta' dawk li vvutaw lill-Partit Laburista fl-aħħar elezzjoni se jerġgħu jagħtu appoġġ lill-partit tagħhom, filwaqt li 70.5% ta' dawk li vvutaw lill-Partit Nazzjonalista se jerġgħu jagħtu l-appoġġ lill-partit tagħhom. L-istħarriġ jindika li aktar ma jonqsu dawk indeċiżi jew li mhux se jivvutaw, aktar jonqos id-distakk bejn il-partiti.